Quest for Identity, The Mellieħa Experience, ktieb ta' Paul P. Borch maħruġ f'Settembru jirbaħ premju prestiġjuż fl-Italja. Permezz ta' ħidma tiegħu għad-difiża tal-ambjent Malti, Borch ingħata l-Premju Gianfranco Merli per l-Ambjente f'ċerimonja fil-Parlament f'Ruma. Fil-ktieb Borch li apparti għal proża huwa magħruf għax-xogħol tiegħu fuq snajja Maltin għamel studju dwar l-identità Maltija. Huwa uża l-bidwi mellieħi bħala każ li minnu ħareġ osservazzjonijiet fuqna l-Maltin. Analizza dak li fil-passat kien it-twemmin tiegħu x'kien jiekol, kif kien jaħsibha, il-miti u l-leġendi tiegħu marbutin ma' postijiet differenti fil-mellieħa. Ħarġet li relazzjoni qawwija li l-bidwi kellu mar-raba tiegħu, iżda dik ir-rabta li kien hemm fil-passat illum qiegħda tonqos. Dan il-nuqqas ta' dipendenza li għandna llum il-ġurnata direttament fuq in-natura ġi fisser ukoll illi m'għadniex inħobbu n-natura, m'għadniex nirrispettawha. Osserva wkoll il-valuri tal-bidwi mellieħi huma l-istess tal-bidwi fid-dinja kollha. Karazzu tal-bidwi Malti u l-istess karazzu li jsemmu l-kittieba kbar Dostoevsky, Tolstoj, Thomas Hardy, dan huma kollha l-istess l-istess karazzu tal-bidwi Malti. Ġifieri l-bidwi Malti mhux biss magħluq fih innifsu fl-ambjent tiegħu biss, però huwa il-bidwi li madwar id-dinja kollha kemm. Saħaq li bħala Maltin tal-lum għandna nieħdu mir-rabta li l-bidwi għandu mal-art u nagħmlu minn kollox biex insalvaw l-ambjent tal-lum għal Maltin tal-futur.